F'dawn l-aħħar jiem ma' 2 miljun żagħżugħ u żagħżugħa minn madwar id-dinja kollha inġabru fil-kapitali Spanjola Madrid ħalli jiċċelebraw il-Jum Dinji taż-Żgħażagħ, jum li fih irriflettew fuq Kristu u t-tagħlim tiegħu. L-Isqof ta' Għawdex Mario Grech mexxa d-delegazzjoni Maltija iffurmata minn 600 żagħżugħ Malti. Ma' One News Monsinjur Grech jispjega għaliex il-massa kbira taż-żgħażagħ f'Madrid issorprenditu. Ma kontx nimmaġina li l-Knisja hija daqshekk żagħżugħa. Dan il-baħar ta' żgħażagħ kif iddeskriva l-massa l-Isqof ta' Għawdex kien preżenti wara l-appell li jagħmel il-Papa Benedettu XVI. Tara baħar jitkellmu minn 2 miljuni veru ta' żgħażagħ. U tibda tgħid imma dawn x'ġabhom hawn. Tul iż-żjara tiegħu f'Madrid, Monsinjur Grech għamel 3 katekesi lill-2400 żagħżugħ maqsuma fuq 3 gruppi. Il-ħin tal-mistoqsijiet kien mument ta' rivelazzjoni għal Mario Grech, għax hemmhekk sema l-vuċi taż-żgħażagħ. L-Isqof ta' Għawdex irrefera l-mistoqsija ta' żagħżugħ partikolari li staqsa jekk għandux post fil-Knisja għaliex huwa jemmen fl-abort u fi żwiġijiet bejn persuni omosessuali. Mario Grech wieġeb hekk. Jiena konvint li hemm postuk fil-Knisja għatlu għaliex aħna l-kol kemm aħna qegħdin infittxu ma jfissirx li l-kol imxejna it-triq kollha u li kol ksibna l-istess livell ta' verità u jekk wieħed ifittex bis-sinċerità jiena naħseb illi jasal ukoll biex isib ir-risposti fuq issues daqshekk eżistenzjali